Għaddejja ħidma biex f'pajjiżna jidħol li għal dawk li jkunu sofrew minn korriment. Dan tħabbar mill-Prim Ministru l-mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela waqt laqgħa ta' diskussjoni bit-tema nisfidaw l-istereotipi noħolqu l-opportunitajiet imtella mill-Partit Laburista u nisa Laburisti f'Birzebbuġa. Irridu naraw ukoll li l-Gvern ikun qed jintroduċi dan il-leave speċjali tant importanti li se jkun qed jagħmel differenza sew fil-kwalità ta' ħajja ta' koppji f'mument tant diffiċli u tant sensittiv għalihom. Din il-ħidma qed tkun ikkoordinata mis-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Allule. Il-Prim Ministru faħħar l-inizjattiva ta' kumpanija ta' telekomunikazzjoni f'pajjiżna illi diġà toffri dan il-leave għal perjodu ta' 4 ġimgħat. Dan fil-waqt li tkellem kif fl-aħħar ġimgħat iddiskuta dan is-suġġett ma' qatt ta' esperti mediċi li jaħdmu fl-Isptar Mater Dei. Kien hawn li Dr. Abel enfasizza l-importanza li l-Gvern iwieżen dawn il-partijiet tas-soċjetà anke jekk huma żgħar fin-numru. Fejn kellek il-leave tat-tieni ġenitur illi minn ġurnata tellajna ħala xartijiem. Ir-riżultat ta' dak il-leave ħansejjaħlu li jieħu il-missier wara t-twelid, teknikament jissejjaħ il-leave tat-tieni ġenitur, fisser illi minn 400 missier illi ipprevalew ruħhom minn dak il-leave issa tlajna għal 700 missier. Hawnhekk semma wkoll għad ta' skemi oħrajn fosthom it-tneħħija tal-Pink Tax, miżura li ddaħlet fl-aħħar budget li neħħiet kull taxxa minn fuq prodotti sanitarji bil-għan li ħadd ma jaqaf dak imsejjaħ bħala period poverty. Dr. Abela Tem jirringrazzja lil dawk preżenti għall partiċipazzjoni tagħhom e kif innota li storikament il-Partit Laburista dejjem wera li ħaddan il-prinċipju tal-ugwaljanza. Dak li tħadditna llum għalija jaqqat mal-iktar valur importanti li għandna qudiemna l-eliminazzjoni tad-diskriminazzjoni. L-imbuttar il-qoddim tal-ugwaljanza f'kull settur li qegħdin nitkellmu dwaru. U dan il-partit mhux ta' bxejn li jiftaħar u statistikament huwa provat li huwa iċ-champion meta qegħdin nittrattaw it-temi ta' drittijiet ċivili. Għaliex nemmnu fl-ugwaljanza, għaliex l-ugwaljanza jew wieħed mill-iprem prinċipji illi sejjes il-moviment laburista.